Messaċċar li Roberta Bela, jina unkonto għun se nibqa' jekk għandek bżonn siġġu fitxu minn għand ħaddieħor. Huwa dan il-mod li bih diversi partitarji laburisti karkariżi qed jinterpretaw il-messaġġ dirett li kiteb Edward Zammit Lewis fuq il-midja soċjali bid-deputat laburista determinat illi jibda s-sena bil-kbir u ma jħallix il-klikka ta' Roberta Bela twarbu min-nofs. Kollox beda x-xahar li għadda meta l-eks-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis ma ġiex aċċettat bħala kandidat għal imħallef fil-Qorti tal-Unjoni Ewropea. Dan wassal biex Zammit Lewis, illi jiġi elett minn Birkirkara, se jkollu jibqa' bis-siġġu parlamentari tiegħu. U dan ħarbat kompletament il-pjan ta' Roberta Bela illi rrid jalaq ħalq Jana de Bonogrek billi joffri la post fil-Parlament. Issa Zammit Lewis qed jgħid illi jrid ikun medjatur biex tissolva l-kwistjoni tas-sindakat f'Birkirkara, tant illi kiteb hekk. Ġala darba ddew xhur u ħadd ma solva din l-stalemate evidenti qed nofri pubblikament l-għajnuna tiegħi sabiex tiġi riżolta tali kwistjoni. Apparti li din hija botta ċara lejn it-tmexxija ta' Kastilja li skont il-laburisti karkariżi raqdet fuq din il-kwistjoni, sorsi tagħna konfermaw li l-klikka ta' Joseph Muscat u l-istess Zammit Lewis riedu jwasslu messaġġ dirett illi l-eks Ministru Laburista mhux se jċedi għal manuvri ta' Roberta Bela u sħabu.